Il-majjiera tal-injam li tieħdet mill-vapur Calypso illi akkumpanja lill-esploratur famuż tal-oċeani, il-kaptan Jacques Cousteau, se tkun waħda mill-esebiti mill-kollezzjoni tiegħu fil-Mużew Marittimu fil-Birgu. Dan permezz ta' ftehim ta' self li ġie ffirmat bejn il-Fondazzjoni Cousteau u Heritage Malta fil-preżenza tal-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici. Il-kap eżekuttiv ta' Heritage Malta għal il-kaptan ħoloq rabta interessanti ma' Malta meta uża l-vapur Calypso biex jakkumpanjahtu lil vjaġġi avventurużi tiegħu f'qiegħ il-baħar. Cousteau produċa aktar minn 120 film iżda jibqa' l-aktar magħruf għas-sensiela The Undersea World of Jacques Cousteau. U dak kien jagħmilhom minn fuq dajsa, illi kien xtra minn Malta. Semmija fil-fatt ukoll Calypso. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici qal li majjiera tal-injam illi tieħdet mill-vapur Calypso se tingħata lil Heritage Malta biex tifforma parti mill-Kollezzjoni Nazzjonali ta' Malta. Qal li dan il-ftehim se jgħaqqad il-patrimonju marittimu lokali mal-bqija tad-dinja. Mużew Marittimu għamel partnership ma' Fondazzjoni Cousteau ifisser li l-Mużew Marittimu se jintefa' fuq il-mappa dinjija tal-attrazzjonijiet ewlenin f'dan is-settur. Diane Cousteau bint il-kaptan qalet li tinsab sodisfatta bil-ftehim li sar għaliex l-eruq tal-esplorazzjonijiet bdew minn Malta. Malta, for us, it's kind of like going back to the roots of this story, because this is where he found Calypso, this is where she received her name, and a name is a very important thing for a ship. And also, I have to say, we have found the most enthusiastic, competent, wonderful partners here with Heritage Malta. Iċ-chairperson tal-Heritage Malta, Anton Refalo, qal li dan il-ftehim jagħti valur kemm lill-kultura Maltija imma anke lill-poplu Malti. Naħseb li dak tal-lum kienet move in the right direction, mossa tajba li għamlu pass il-qoddim value added għal mhux biss Heritage Malta imma l-kultura ta' Malta u għawdex u għal-kultura tal-poplu tagħna. Heritage Malta se tospita l-esibizzjoni tal-affarijiet ta' Cousteau fl-2021 għal 7 snin la darba jintemmu xogħlijiet strutturali kbar fil-mużew. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.